Francesco Pio Attartu Dorjen portelli proġett Merħba. Tistgħu tgħiduli x'inhu eżatt dal-proġett? Proġett Merħba huwa proġett li l-Knisja f'Għawdex flimkien anke mal-Komunjoni Anglikana f'Għawdex, jiġifieri ż-żewġ knejjes insara li għandhom preżenza fil-gżira Għawdxija, qegħdin jagħmlu fl-okkażjoni ta' din is-sena speċjali tal-ħniena, il-ġubblew tal-ħniena, biex jilqgħu f'pajjiżna 24 tifel u tifla studenti flimkien mal-għalliema tagħhom minn Erbil fl-Iraq. Pratikament huwa proġett li fih se wettqu skambju ta' esperjenzi fuq livell reliġjuż, soċjali, kulturali sabiex l-ewwel net aħna bħala poplu nkunu iktar solidali u iktar konxi tal-bżonnijiet li għandu bżonn poplu li għaddej minn żmien ta' tensjoni bħal huwa l-poplu fl-Iraq. U mingħajr oħra huma jkollhom ukoll moment ta' serħan imma anki ta' skambju ta' kultura differenti. Ġifieri aħna qed ngħidu wieħed mill-ikbar pajjiżi fid-dinja. U l-gżira ċkejkna ta' Għawdex. Wieħed mill-iktar pajjiżi li għaddi minn tensjoni għall-Iraq. Għallu jgħet minn l-aktar spots, bil-kelma bl-Ingliż, ta' l-iktar irkejjen tranquilli fid-dinja. U flimkien qegħdin taħdmu eat feet b'rispett, ovvjament, għax dik hija l-iktar importanti, però mbagħad hemm xi ħaġa komuni li taqgħatkom ir-reliġjon. Jew hemm aktar minn hekk Dorjen. Fil-fatt, forsi l-aktar ħaġa li qed taqgħadna flimkien huwa l-fatt li dawn iż-żgħażagħ li ġejjin se jiltaqgħu ma' ħafna żgħażagħ Hawnxejn, teenagers u żgħażagħ tal-età tagħhom. Sabiex flimkien jagħmlu din l-esperjenza li ħanejxu flimkien litteralment għal dawn it-tmien tiem ser ngħaddu l-kultura tagħna. Huma jgħadulna il-cultural heritages tagħhom ukoll huma esaġeratament kbar. Għanna ħafna kultura u għanna ħafna storja. Però ma li titkellem fuq pajjiżi tal-Middle East bħal Iraq, l-istorja tagħhom hija. Qed titkellem fuq il-bejta ta' ċivilizzazzjoni. Ġifieri ċ-ċiviltà nibtet minn hemmhekk. U allura ara x'teżor kbir ħajkonna wkoll fil-gżira Għawdxija. Ġifieri ħajsir skambju wkoll ta' storja. Iva, qed nippruvaw li jsir skambju ta' storja, ser ikolna aħna tlabnihom ukoll biex iġibu magħhom din l-esperjenza u jirrakkuntaw ilna. U minnaħħa tagħna aħna wkoll qed inħejju persuni li huma intisi fl-istorja tagħna sabiex ukoll ngħaddulhom il-parti tagħna. Fejn jinżammu ma' il-Mars għall-Forn? Ser jinżammu Mars għall-Forn ġewwa hostel tal-Knisja li bħalissa apposta qed jiġi rinnovat biex aħna nilqgħuhom bl-aħjar mod possibbli. U għandna programm mimli daqs żbajda illi fih ser nippruvaw indew huhom kull aspett ta' dak kollu li jista' jkun Għawdxi u Malti. Jiġifieri daw li raqqini ħajsiru Għawdxin għal dak il-perjodu, għal dawk id-dati? Aħna jiġifieri ħanilqgħuhom u verament kif jixhed l-isem tal-proġett Merħba sejrin jiġifieri litteralment nuruhom dak li għandna u nagħmluhom qishom kienu parti mill-familja tagħna. Naturalment nara il-Sindku ta' San Lawrenz. Ekku li għamil parti wkoll mill-kumitat responsabbli. U kol ta' Għawdex, x'kienet isir hemmhekk? Hemmhekk kien pratikament meta ġe ppreżentat il-proġett b'mod uffiċjali anke qudiem il-medja sabiex aħna naqsmu din l-esperjenza aħna li nixtiequ huwa proprju li l-poplu Malti Għawdxi kollu iħoss li din l-esperjenza dan il-proġett x'kejken li qed nofru anke bħala Diocese ikun il-proġett tiegħu fis-sens li fl-aħħar mill-aħħar dawn ħajjiġu jagħmlu tmien tiem u jitilqu. Imma aħna nixtiequ li l-poplu tagħna iwessa aktar l-orizzonti tiegħu biex niftakru li fl-aħħar mill-aħħar m'aħniex weħedna fuq din il-gżira x'kejkna kif semmejt inti għadha gżira x'kejkni. Imhemm realtà ħafnusa li aħna rridu nħossuha, rridu nagħmluha parti tagħna. Forsi mhux kulħadd jista' jgħin bl-istess mod, però ċert li jekk aħna nirrealizzaw li hemm ħutna f'partijiet oħra tad-dinja li għaddejjin minn momenti ta' tbatija ta' tensjoni u li forsi kultant kelma ġest mhux biss li tibatilhom il-flus imma li għamilna pass oltre biex ngħidu hekk u l-qajnijhom f'darna. Normalment aħna b'karità nifhmu wieħed kulħadd iċempel fuq it-telefon biex jagħti donazzjoni tiegħu.
jati, imma ekku, dikki. Pero min jishtiq jati kontributu kol finanzjarju, jista jati daqati? Assolutament, miktar min mot wieħed, naturalment, dawk li jishtiq jajnuna bi sponsorship partikolari, jem diversi kumpani, blaman semmilħat, li edin joffru lajuna taħħom sabiex namlu dal proġett possibli, kollu jiddependi mil-karità. Imma mbagħad il-poplu jista jibgħat id-donizzjonijiet tiegħu, proġett Merħba. Fil-fatt qegħdin naraw ukoll hemmhekk account number fih dan l-APS. Ekku, minn forsi ħossa diffiċli li jagħmel trasferiment bankarju, jista sempliċement jibgħat ċekk indirizzat il-proġett Merħba Diocese ta' Għawdex Repubblika Viktorja. Il-Belt, il-Belt Viktorja. Se jkunu ninvolvu ħafna familji Għawċin illi offrew li jospitaw il-dawn il-grupp dawn iż-żgħażagħ għal meals, għal kliet, għal barbecues, ċentri ta' żgħażagħ, parroċċi, illi kollha ġew movimentati sabiex kemm se jkun ninkludu ħafna mill-poplu Għawċi illi ikun parti minn dan il-proġett. Jiena nawguralkom illi dan il-proġett imur b'wiċċ il-ġid u aktar minn kollox illi l-żgħażagħ Għawċin ikunu qegħdin jirċievu daqstant mill-istess żgħażagħ illi se jkun qegħdin jirċievu wkoll. Kultura Għawċija f'dan il-proġett ta' skambju edukattiv imtella mill-Dioċesi ta' Għawdex. Nirringrazzjakom ħafna, grazzi lill-Francesco Pio, grazzi wkoll lill-Dorien tal-ġejtu tinformawna dwar dan. Ħamorru għall-waqfa ta' pubbliċità, imbagħad ikonna ċans li nagħbu flimkien minn ħofti tal-ħinjar.